Komplit toħroġ il-firda fil-Partit Nazzjonalista bejn il-fazzjoni magħmula minn esponenti estremisti li qed tmexxi lil kap attwali Bernard Grech minn imnieħru u l-fazzjoni tal-eks kap Nazzjonalista Delia. Konflitt li lan warajh u li jerġa' jirritorna l-eks Ministru ta' żmien PN u l-Avukat tal-Għaqda Repubblika Jason Azzopardi. Barra il-Parlament staqsejna lill-att ta' deputati tal-Oppożizzjoni jekk il-Partit Nazzjonalista għandux bżonn aktar nies bħal Jason Azzopardi. Beppe Fenekadami u Mario De Marco saħansitra jigglorifikaw lil Azzopardi. Jason Azzopardi tiġi mfaħar ħafna minn ta' madwarek, taqbel li Jason Azzopardi għandu post fil-PN? Jiena naħseb li Jason Azzopardi bħala ċittadin għamel ħafna xogħol tajjeb. L-għunet għaliex m'għandux ikollu post fil-PN. Jason Azzopardi huwa persuna valida. Mhux tal-istess opinjoni kienu id-deputati li ma jarawx għajn majn mad-deputati estremisti tal-Partit Nazzjonalista. Ewlenin fosthom l-eks kap Nazzjonalista Delia u d-deputat Joe Giglio. Ma naħsibx li huwa etiku minnaħa tiegħi illi ngħaddi kummenti fuq ċittadini. L-opinjoni tiegħek? L-opinjoni tiegħi hi li fuq ċittadini privati jiena ma ngħaddix kumment. Dak ix-xogħol li qed jagħmlu suwa sponte u għalih waħdu. Staqsejna wkoll deputati oħrajn nazzjonalisti li biex ma jfuħux u lanqas jintnu mal-ebda fazzjoni fil-partit għażlu li sempliċement jaħarbu mill-mistoqsija. Jason Azzopardi tifaħru ħafna ta' madwarek, taħseb li Jason Azzopardi għandu post fil-PN? Kummenti? Għandix kummenti tal. Sorry. Miftuħa l-Jason Azzopardi. Saqsi lilhom la tifaħru huma. Grazzi. Iwa jew le, onorevoli. Għafenu? Taqbel miegħu? Onorevoli, għandi mistoqsijek ma jimpurtax. Belli l-PN għandu bżonn nisbalek.